Millumi tieħu illuminata u miċ-ċuċ tieħu ċċuċata. ħobs u basal u strieħ x'ħin tasal. ħares lejn snieni u eħlisni kmieni. Aħrab liff il-puff u l-jaq għax iġibu ġieħ ta' żaq. Għall-ħwietom u l-imsielet in-nisa jollu dbielet. Dana xogħol ta' ħorrox borrox, imma ż-żeba u l-istokk jagħtu kollox. Bassa daħka f'iswa ġlied. Sorm li qatt ma rqa għal tsiet kif żanżnu ħarab fih. Dak li ma joħroġx mill-fomm joħroġ mis-sorm. Jekk ir-raġel jikxef karusu, il-mara tieħdu għal flusu. Imut il-għani, imut il-fqir u tnejn għal ġewwa l-bir.